Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien wieħed mill-aħħar politiċi fil-Partit Nazzjonalista li wedu l-proġett ta' Crafts Village, proġett li minkejja weda wara l-oħra baqa' ma twettax, tant li kien biss l-erba' li tħabbar li nkisbu fondi għalih. Il-Crafts Village Simon Busuttil wedu fl-2008 meta kiteb il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista u qal li kellu l-fondi għalih. Saħansitra Busuttil kien webbel lil kulħadd li l-konvenju u l-pjanti kienu lesti kollox kien se jibda u li l-proġett kien se jkun lest fl-2012. Busuttil kiteb hekk. Dan il-villaġġ ser jinbena mill-ġdid f'għamla tar-Raħal Malti, faċilitajiet moderni għal parking, ċentru ta' informazzjoni, pjazzett u landscaping. X-xogħlijiet ta' toroq u spazji pubbliċi se jkunu finanzjati minn fondi mill-Unjoni Ewropea. Huwa mistenni li l-proġett kollu li justmat li se jqum ma' 28 miljun euro se jieħu madwar 4 snin biex jitlesta. Iżda l-2012 ġie u mar u l-proġett mhux talli ma kienx lest iżda talli lanqas inbeda. Bekk il-kelma ta' Simon Busuttil swiet daqs tal-eks Ministru Francis Zamid Dimek fl-1992, jew l-eks Segretarju Parlamentari Edwin Vassallo u l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi fl-2006, fost oħrajn. Għax il-wedi dwar dan il-proġett imorru lura 24 sena, kif ikkonfermaw is-sidin tan-negozji fil-Crafts Village meta l-erba' laqgħu biħġarhom lis-Segretarju Parlamentari Ian Borg li seta' jħabbrilhom li l-proġett se jsir b'investiment ta' madwar 14 miljun euro. Madwar 50 intrapriża ser jirċievu s-sapport waqt li huwa previst li jkun hemm żieda ta' madwar 17 l-impjieg ġdid ma' dawn l-intrapriżi eżistenti waqt li ser jespandu jkabbru l-attività tagħhom.